Proses emmek Luana, n-nistidnuk t-ġihdejna u ek, għalix ma' Ember u Luana l-lum għandi challenge zaħira l-lum. Id-deċenji li għet nitrataw ma' snin 60 u snin 70, tħossu kom kom di f'dawk id-deċenji? Ta' music-wise naħseb iżjed. Muzikalment, iva, Sixties inti Luana. Zbieħe. Mux minn xfen taħħom, ta' ma' peress li iktar na' għazajra, tifem. Pero jena toġobni kull ġenera ta' mużika, għalix l-mużika kolla sabbieħa. Fil-fat f'din l-sfida jena immaġinajt li jember għatmur naqra ħjara, xember naħseb iktar lejn l-età tiegħi. Allura tiftakarhom iktar, aħna se ntellgħu fuq l-iskrin tagħna ritratti ta' cartoons illi bdew u kienu popolari fi snin 60 u snin 70. Nixtieqkom tippruvaw taqtaw xi simhom, hemm minnhom faċli u hemm minnhom nhar iktar tqal. Mela nista' ntew l-ewwel wieħed nintolbu lir-reġija tella. 101 Dalmatians. Eżatt, 101 Dalmatians. All right, ejja, bdejna bil-faċli li jmiss. Da, bewiġ, du, naħseb. Nju ma nasufx tinafu huma. Ma tiftakrux din kienet tawbex imneħra. Bewiġd. Ma nasufx tinafu. Bewiġd. Kienet mela, kienet tawbex imneħra u kamra l-maġija. Eżat, tekku. Li mis? Di tafa zgur ħanħallu. Ekku. Ndej li xismu ta' imma, ġifiri. Ma nafx. Jek nejlek ġiri rajtu. Ma nafx xismu, per eżempju, il-karattru, per eżempju, il-fenek, taf xismu? Għandek, luħ, wahda Donald Duck, le? U liħor Bugs Bunny. Daffy Duck, actually. Daffy Duck. Bugs Bunny Show. Ejja. U konna la panka, meta kont iżgħar, anka l-loba tagħhom konna la, paxkien hemm loba tiegħu ta' Bugs Bunny. All right. Ejja. U kont la, imma sama Bugs Bunny baq popolari. Baq popolari. Jekk li jmiss, sa naraw. Intom it-telespettatur mid-dar tidu tilabu maħna. Dan nasib iktar Ember. Dr. Seuss, Cat in the Head. Ekku, brava, di asli deja inti l-u għan nasib. Lo. Cat in the Head. Eżat, brava. The next one. Ena ħantna n-u għacħan. Ndija ċan, ndija ċan. Eħe. Daw trabbejna biħu maħna. Trabbejna, jina teacher, jina l-Emilier Wanna, l-ura l-ideja ta' kartun, jina xaħġa taf kif. Li rġajt mort, l-ura u skorrajt ta' mizzi. Għanġi, t-zomli l-nifsi għadġornata fu. Imaġ fil t-fall tal-lum jaraw, għam daw u kol? Emminnom għadhom jidru, l-mġurnata ma għadhom xerom fuq televiġi, veri ħorġu episodi fuq YouTube, per eżempju. YouTube, ija. Pero jina ek ma narax, ġifiri kartun. Veri, daw ma tafx minnu ma inti, jek nejdek. Ġili rajt, għom ma tejdix xisimom li ġast nara il- Naraw fuq YouTube u imma kont ġifiri, għax istiktar bħal series u hekk ġifiri. Dawk huma Ember. Flintstones. The Flintstones sa naraw ritratt ieħor. Luana mhux sejra sew. Dan. Charlie. Xejn Luana, xejn. Kam għandek żmien Luana? 16. Oh, għandek żmien. Għalek. Da Charlie Brown, u naħseb dal-episod kien The Great Big Pumpkin xi ħaġa. Il-Marelli Ember kemm inti brava. Eżatt. Proset, li jmiss. L-ma daw ma naħsibx laqqasu. Le. Daw niftakarni naraħ imma nsejx ismu. The Jetsons. Eżatt, taħna Barbara dan ukoll. Aħna nagħmlu ieħor tal-aħħar hija. Da tafu żgur. Pink Panther. Brava, tal-aħħar forsi taqta', tal-aħħar se tafu żgur. Tafu żgur. Papaj, ejja, Luana, għandna ċans nagħmlu ieħor ta' malajr. Scooby-Doo. Ejja, sa sejra mhux ħażin. Ma nagħmlu la ieħor, nistgħu jew daqshekk. Daqshekk. Tom and Jerry. Lejna ħar il-kuprajna. Uġeddidna naqra memory tal-kartoons. Imma fi żmienek kont tara kartoons. Msomma ta. Msomma, mhux daqshekk. Uġa kont żgħira, imma kif taqbattajt. Mhux ħafna. Ma trabbejx bil-kartoons. Le, mhux daqshekk. Jiena trabbejt bix-xedjul nara l-kartoons. Jiġifieri hemm ix-xedjul. Tibda fuq Italjan u bat neqleb għal-Cartoon Network, neqleb għal-Nikolodjen. Nikolodjen fil-program. Kien ikoll eżatt, til-ħin eżatt ta' xin nirid nara l-Cartoons. Jien ukoll. Dak iż-żmien ma tantx kellna biex fejn naraw l-affarijiet, ġifieri television u bit-Taljan, ġifieri għandna Tom and Jerry bit-Taljan konna naraw. Anke Flintstones, Tom and Jerry ma kienx fih kliem. Le, ma ġifieri l-Cartoons bħal Flintstones u hekk. Bit-Taljan konna naraw. Mela, ħanaddu għal-kanzunetta oħra li se toħodna lura Asni 60 u koll is-sena 1964 din id-darba. Fis-6 ta' Marzu, l-attriċi Elizabeth Taylor tiddivorzja għarraba darba. U disa tiem